Miriam il-bieraħ filgħodu qamet bħal kull wieħed u waħda minna u bdiet il-ġurnata tagħha bħas-soltu. Imma l-ġurnata tagħha ma spiċċatix kif tagħmel is-soltu. Minflok intemmet ħajjitha inqatlet minn sistema li fallit. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jindirizza il-Kamra tad-Deputati f'seduta speċjali li ntalbet minn Adrian Delija stess bħala rispett lejn il-memorja ta' Miriam Paċ illi nqatlet taħt it-tifrik ta' dara stess. Adrian Delija saħaq li l-poplu Malti jħossu żgħir u insinifikanti quddiem dawk li għandhom is-seta li jagħmlu li jridu. Aħna rappreżentanti tal-poplu, rappreżentanti ta' poplu mnikket, ta' poplu rrabjat, ta' poplu li xeba, ta' poplu li jħossu żgħir u insinifikanti quddiem min għandu s-seta li jagħmel li jrid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li s-sistema ta' governanza tajba spiċċat tnawret b'mod ikraħ fejn il-liġijiet iddajfu. Dan hekk kif minn suppost iħares il-liġi spiċċa kriminali. Fejn ma stajniex indajfu l-liġijiet, dajjafna l-istituzzjonijiet. Fejn ma stajniex indajfu l-istituzzjonijiet, daħħalna nies biex imexxu l-istituzzjonijiet li kienu lesti għal għajn waħda jalqu tnejn. Min suppost iħares il-liġi spiċċa kriminali. Miriam Paċ spiċċat vittma ta' sistema li nbniet biex tieħu ħsieb u taġevola lil kbir, sistema li jeżżed kull valur tal-ħajja tal-bniedem. Adrian Delija qal li t-tessut tas-soċjetà m'għadux importanti fejn spiċċajna nkasbru lil ħaddiema bassa l-ekonomija tibqa' tikber. Sitwazzjoni fejn din l-om spiċċat ħalset l-ogħla prezz tas-sistema perversa li ħakmet lil pajjiżna. Issa rridu bħala pajjiż niddeċiedu jekk Miriam isser tkun il-vittma li kkissret is-sistema ħażina inkella jekk il-mewt tagħha u x'ser tintradam kif intradmet hi mis-sistema ħażina. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dak li seħħ fil-Ħamrun huwa tradiment u jekk irridu tassew li jkollna sistema li ma tħares lejn wiċċ ħadd, irridu naqtaw kull forma ta' dipendenza. Meta ndirizza l-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Prim Ministru Robert Abela ammetta li dawn is-sitwazzjonijiet ma jistgħux jiġu ittollerati aktar f'pajjiżna fejn sal-lum ħadd għadu ma refa' responsabilità għalihom. Tul id-diskors tiegħu Abela baqa' jinsisti li kull min naqas irid jerfa' il-pis ta' emilu. Iżda jidher ċar li l-Gvern se jkun qed jaħsel idejh u mhux se jkun qed jerfa' ir-responsabilità. Ma kellna ebda tort għal dak illi ġara. Dan fil-waqt li kontradixxa lilu nnifsu meta qal il-politiċi għandhom id-dritt li jipproteġu liż-żgħir.